Qiegħed fi Place de la République, il-pjazza li għan-nies Franċiżi tfisser id-demokrazija, il-libertà. Imma l-pjazza li ftit jimilu madwarha seħħew l-attakki terroristiċi li friżaw lil kulħadd. Issa jidher li n-nies qed jippruvaw ikomplu bil-ħajja normali tagħhom. Sal-bieraħ u l-bieraħ lura jidher li kienu qed imorru x-xogħol u l-iskola, imma issa kulħadd qed jipprova jagħmel ħiltu u jkompli bil-ħajja normali u jipprova jpoġġi kollox warah. Imma diffiċli, infatti tinħass is-silenzju, is-skiet, tinħass kważi l-biża li se tiġri xi ħaġa minn ħin għal ieħor. Nhar il-ħadd li għadda f'daqqa waħda fil-pjazza fejn qegħdin hawnhekk kien hemm xi ħadd li sema xi ħaġa qabad jiġri u kulħadd f'daqqa waħda beda jiġri għax ħaseb li ġej xi attakk terroristiku ieħor. Fil-fatt kienet false alarm, ma kien hemm xejn, imma din turi l-biża li hawn hawnhekk, il-biża li se joħroġ xi ħadd minn x'imkien u jibda jispara. Din il-biża anke qiegħda fuqna.